Il-Prim-Ministru Joseph Muscat tellef li l-pajjiż opportunità tajba sabiex tingħata ċerta awtorità lill-President tar-Repubblika filwaqt li fl-istess ħin tiġi salvagwardja tal-governanza tajba għal dak li ntqal mill-Kummissjoni Venezia, rapport li ġi aċċettat kemm mill-Oppożizzjoni kif ukoll mill-Gvern. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli f'intervista fuq il-programm Disset filwaqt li insista l-Oppożizzjoni fl-ebda ħin ma kienet kontra l-persuna ta' George Vella jew l-integrità tiegħu, iżda jemmen li l-Gvern tilef opportunità. Kieku il-President ġi maħtur jew mill-kamp oppost tal-lanqas, jew inkalla biż-żewġ terzi, kienet tingħata opportunità biex l-istituzzjonijiet l-oħra li huma parti mill-kostituzzjoni ta' pajjiżna ikollhom ukoll fallback biex fejn ma jkunx hemm bil bid-2 terzi fil-Parlament flok jerġgħu morru għand il-Prim-Ministru imorru għand il-President. Il-pożizzjoni tagħna mhijiex fuq Dr. George Vella u l-integrità tiegħu qed nagħmilha ċara. Il-pożizzjoni tagħna kienet fuq il-kariga ta' President u fuq l-opportunità ta' deb illi tilef il-Prim-Ministru illi jagħmel il-ħaġa tajba fil-mument opportun. Fid-daw li qed joqorbu l-elezzjonijiet kemm tal-Kunsilli Lokali kif ukoll tal-Membri Parlamentari Ewropej, Clyde Puli sostna li s'issa għadu ma ntlaħaqx bil dwar is-sistema elettronika tal-att tal-voti. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista jemmen li proċess għandu jiġi faċilitat b'mod sigur u mhux patafjun ta' żbalji li nstabu fis-sistema li suppost kienet foolproof. Dan fil-waqt li Clyde Puli spjega li l-proposti li l-Partit Nazzjonalista ressaq jidher li se jintlaħqu. Huwa saħaq ukoll li t-tattika tal-Gvern hija li jitfa' ħtija fuq l-MPs Nazzjonalisti flok jgħidu li kien il-Gvern Laburista stess li għamel ħsara l-reputazzjoni ta' Malta. Flok jgħidu ma' mluħ sara l-reputazzjoni ta' Malta għalaw ċamata ma' tkulħat mill-Kummissjoni Venezia, mill-IMF, mill-Kummissjoni Ewropea, mill-Parlament Ewrop ma' tkulħat. Jgħidu l-MPs Maltin. Ma' l-MPs Maltin taf x'għamlu. Eżempju, id-direttiva tal-work-life balance. Fejn aħna żidna drittijiet tal-ġenituri. Dak mhux hemm il-MP Nazzjonalista kien il-kustjoni tal-frontieri tal-frontieri b'saħħithom fejn aħna issa se nkunu nistgħu ikollna frontieri b'saħħithom u min jidħol Malta legalment, immigrant illegalment, ikollna faċilità nibgħatu ħolk tal-lura malajr mhux hemm MP Nazzjonalista ir-rapport biex neqerdu l-kanċer 20 sena mill-Ewropa mhux hemm MP Nazzjonalista kien. Clyde Puli jagħmilha ċara li l-Partit Nazzjonalista għaddej mir-riforma u qed jiġġedded qed isir partit Zazuħ, partit bil-bibin miftuħa għal kulħadd li verament jisma. Aħna għamilna partit Zazuħ, ġeddidna, tesserament, team start, future leaders ta' taħriġ, għandek din il-kustjoni issa li qed insemmu issa ta' tesserament, ristrutturar sieħ il-Kunsil Ġenerali nnifsu. Jiġifieri inbidel, ġi rriformat, 136 kelliem, jiġifieri riformi huma kbar. Huwa kompla l-messaġġ il dawk kollha li għadhom indeċisi fl-elezzjoni li ġejja huwa wieħed min jaf kieku x'kien isir b'dawk is-750 miljun euro li l-poplu tilef minħalqu kawża tal-korruzzjoni.